F'istqarrija l-istampa l-kulleġġ MCAS ċaħad b'mod kategoriku rapporti li ħarġu fuq midja lokali dwar tnaqqis f'xi stipendji ta' studenti li attendu l-kulleġġ. L-istqarrija tajt li l-istipendji tħallsu b'mod normali li jfisser li salsa l-istudenti kollha tħallsu stipendju sħiħ fix-xhur ta' Ottubru u Novembru f'każ li attendew għall-lezzjonijiet kollha. Intant fix-xahar ta' Diċembru ssir bidla fil-ħlas tal-istipendji skont l-attendenza ta' kull student individwali. F'kummenti ma' One News il-prinċipal tal-MCAS Stephen Kakija qal li l-istipendji tħallsu b'mod normali. U fil-fatt l-istipendji qed jingħataw b'mod normali. Sissa l-istudenti tagħna tħallsu għal 7 ġimgħat mill-sena akademika ta' din is-sena. Il-prinċipal tal-kulleġġ stqar li jista' jkun hemm tnaqqis fl-istipendju jekk l-istudenti ma jkunux attendew għal lezzjonijiet kollha. Imma ovvjament kif aħna marbutin li nagħmlu l-istudenti jinqatalhom il-stipendju jekk jassentu ruhom minn xi lectures. Dak aħna marbutin nagħmluha. Ġifieri Għaldaqstant kull student qed jingħata l-ammont sħiħ ta' stipendju li huwa intitolat għalih bejn Ottubru u Diċembru. Kull student li għandu xi mistoqsija dwar l-istipendji li rċieva jista' jagħmel kuntatt mal-uffiċċju tal-istipendji fl-MCAS meta jerġgħu jibdew il-lezzjonijiet f'Jannar biex bekk ikun spjegat kull sitwazzjoni individwali tal-istudenti konċernati.